f'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Serta tajba minna ftit uħor ser jibda prime time tal-lejla. Lejla ser nospita lill-imprenditriċi Graziella Galdes. Bil-fuq minn 30 sena esperjenza fl-industrija tal-moda. Fil-fatt ilha l-fuq minn 30 sena tmexxi ħwienet tal-moda. Graziella din is-sena għandhom membru ġdid fil-familja, wasal Bruno. U lil Graziella llum tajtam vid-doppju jiena biex iġib lil Bruno magħha. Għax jiena u Graziella għandna pjan nixtiequ nżewġu lil Nelly u lil Bruno. X'għamel Bruno ġie lejla jew le? ħanaraw minna ftit ieħor għax Prime Time jibda issa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal If it's cheese, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona At Continental Cars. United Colors of Benetton. Flexisec Gel. St. Thomas Hospital. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Nemnem, xem artiġanali mamula bimħabba. Your event made perfect with Camilleri Catering. Sera ta' tajba u nilqakom għall-ewwel prime time ta' din il-ġimgħa. Il-ftuħ ta' din il-ġimgħa għandu jkun ftuħ speċjali ħafna għalina ta' prime time għax fil-fatt illum ma minx stedina waħda però batt żewġ stediniet. U għandi kurżità biex inkun naf jekk iż-żewġ stediniet ġewx aċċettati jew le. Fil-fatt illejla għandi l-kurżità biex inkun naf hekk Bruno ġiex ma' Graziella. Sinjuri, nilqa' miegħi lil Graziella Galdes. Hello Graziella, kif int? All right. Is-sera ta' tajba, mel ma ġiex Bruno? X'inqala? Kenna accident dal-għodu. Kenna accident dal-għodu, poġġi naqra bil-qeda ħan nisimgħu x'ġara, x'inqala? Fejn hu Bruno? Dak konna ħerġin. Inqala mimma ċinga, ħarab. U tajritu karozza, però jinsab tajjeb. All right, imma ġifieri bħalissa. Ħaddaħant il-vet. Veru xtaqt li jiġi maħna li żgur kien konna sellaqaħ jaħasra konna sellaqaħ, ta' kif inhu missa? Tajjeb, għamlu l-dana. Il-kullaru biex ma jkunx jistajħu? Imma okej, għax sibt li kienet ħatkun iktar. Ara xqataħad, grazzi. Ħafna. Laki Bruno Lucky Dog, ħafna. Isma. Ħellisa minn waħda u ħellisa mit-tieni waħda issa. Ekkon sejn, għax Bruno salvajtuh literalment minn ħal il-mowda fil-ma kondizzjoni kien meta salvajtuh. Kondizzjoni ħażina ħafna. Adottajni għax it-tfal tiegħi jemnu ħafna fl-adoption mhux li jixtru pure breeds. Peress li anke s-sena l-oħra tlifna lil-Timi. Allura, it-tieni darba Lucky għaliex Seta ġitar. Grazzi, għandi bżon nirreġistra ki tradizzjoni ta' prime time u nkomplu l-konverzazzjoni fuq Bruno minna u ftit ieħor. Isem ikun jom? Graziella Galdes. Graziella Galdes. Data ta' twelid? 4 ta' Settembru. Allura, inti tiġi 1970 Virgo. Virgo? Għamilt naqra riċerka fuq il-Virgos u trid tgħidli jekkux vera jew le. Fejn inti mwilda, grazzi. Ħattart. Ħattart, residenti. Birzebbuġa. Professjoni. Imprenditriċi. Imprenditriċi. Jien għamilt naqra riċerka fuq il-Virgos u rnexxilni niskopri jew nkella ħafna jgħidu li n-nisa Virgos huma quality control officers. Għax ikollhom sens tajjeb ta' stil, għajna l-kwalità u gost isbieħ. X'tikkummenta? Nkun naqrek. Għalkemm ġieli tiddependi minn ħadd ieħor ukoll għax ovvjament ma jistax jgħaddi kollox minn taħt idejja, ma msiken in-nies li jaħdmu madwari jippruvaw jagħmluni happy kemm nista'. Minħabba li n-nisa Virgo ifittxu ħafna il-kwalitajiet, xi kultant jafu jiġġodikaw wisq malajr. Le, xi ħaġa li ma nagħmilx u tallim ta' żjed ma jgħaddi żmien iżjed nitgħallem illi kull bniedem għandu il-moħħ tal-bniedem ta' kulħadd jirraġuna differenti, kulħadd għandu d-difetti tiegħu. U żgur li kulħadd għandu l-preġi tiegħu. Isma' naqal aħħar biċċa. Sibna wkoll li n-nisa Virgo imdawrin madwarek trid toqgħod attent għax ma jaħarbilhom xejn. Taqbel? Issaqsix lili, issaqsil minnu madwari.
Isma, grazz, lura d-diskors fuq Bruno, kemm ilu għandkom allura issa? Issa dal-waqt ħajalaq sena. Qareb daqs Timi, għax Timi li kelkom qabel imqareb. Timi kien imqareb, mhux kien imqareb, Timi kien rovina. Kalzetti ma nafx kemm il-par. Għattanna. Pentis kemm trid. Kollox kien qatta. L-iktar ħaġa li kellek għal-qalbek u laqgħat taħħilek x'kienet? Kelli basket. Kilu li kollu. Dak meta noħroġ, kon inħallu id-dar, ovvjament daqqa tfal ma jkunux id-dar u hekk u ħriexin. U kelli l-bassit ġo cupboards u strina xollu jiftaħ, pero dem kien jagħmel xi ħaġa. U kien għal-qalbek ħafna dal-basket? Kien. Kien xi designer jaqgħu? Kien. X'għamil xi nsibtu mqatta? Ma tantx tista' tagħmel, jiena ħanajdlek, jiena bnidma minnix traġika, imma dejjem ngħid seta' ġara taf kif palma ġara llum seta' ġara ħafna iktar. Jiġifieri le ma dal-kelb jiġifieri u Friday kont kważi dejjem noħroġ jiena u kull filgħaxija meta nasal jew insib kullimkien pipi. Għax kont ħallih waħdu. Kien isu dejjem irid jagħmel xi ħaġa. Inti kont toħorġu miegħek u Friday? Kien jitelli. Isma' grazz, letteralment meta titlef kelb, issa qed titlef membru tal-familja, le? Jilaqas kont nimmaġina, għax aħna qatt ma kellna annimali. Iġifieri Timi kien l-ewwel kelb tiegħek. Meta konna tfal, il-mama qatt ma ridet annimali. U ma ntix tort sal-aħħar għax ħamġu trid timpenja ruħek inkella ma. Le, trid tiddedika l-ħin. Trid tiddedika l-ħin. Bħal kollox imma grazz, mhux għal kollox trid tiddedika l-ħin. Jkollok tarbija. Imma ma immaġinajtx li meta jiġi nieqes u speċjalment meta traqdu annimal, dik li taraħ qudiemek ħaj u tgħid 5 minuti da ħajkun bla ħajja. Krudili ħafna. Ibsa wis. Krudili. Grazz, suġġett kompletament differenti, ħan nitkellmu naqa' fuq il-forte tiegħek il-moda. Backstage illum bdew jikkummentaw li din ix-xitwa il-kuluri li huma moda huma kuluri li tradizzjonalment ma nassoċjawhomx max-xitwa. Veru jew le? Kuluri veru sbieħ, dak il-fuksja, dak il-roza vibranti sabiħ, il-vjola, l-aħdar. Għal-qalbek b'daw il-kuluri jew tippreferi tradizzjonali? U per eżempju li tħallat l-isfar per eżempju mal-vjola jew l-aħmar mal-fuksja u mal-roza, sabiħ ħafna għaliex ix-xitwa hija għalkemm l-iswed inħobbu jien għalkemm mhux xi kullu li jixraq li ħafna. Imma l-iswed tik warm, tik sikurezza, ma daw il-kuluri tuk iktar ħajja, iktar enerġija. Enerġija. Nhar il-ġimgħa Black Friday. Għalikom hekk is-sidin tal-ħwienet, xi fisser Black Friday, xi fisser nhar il-ġimgħa? Tibda r-rankatura tal-milietu. Hija tradizzjoni Amerikana. Ġifieri Malta jiena il-30 sena f'da x-xogħol ftit huma snin li veru bdiet din it-tradizzjoni. In-nies jibdew joħorġu jixtru jaħsbu għar-rigali dak li jkun jifranka xi ħaġa. Intom tkunu ilkom tippreparaw għaliha? Loġistikament hemm naqgħu ġeħta ras nimmaġina wara ġurnata. Loġistikament ikun hemm, però ħanajtek inti fil-Kastana l-collection illi jkollna ħatamel discounts fuqu, jiġifieri prattikament naqra xogħol ta' IT jkun hemm li jaħdimlek il-prezzijiet bil-iskonti li tkun ħatati. Fil-Kastana, ġifieri u naħseb jiena kull business ieħor għax ġajjin naf jekk fridge, whatever. Mhux hekk. Jekk tkun tiswa tant, ħadd tiġi tiswa tant ieħor bil-persentaġġ. Ma ovvjament dejjem taċċerta ruħek li jkollok il-ħaddiema biżejjed li jkun jistgħu jilqu l-klijenti li ġejjin. Dik importanti wkoll. Ovvjament da kollox ikun ippjanat, mbagħad li jinqala solvi. Grazzi, tkellimt ma' Antonio, iż-żgħir tiegħek, iż-żgħiru Antonio. Wieħed miż-żgħar. Għalli li l-aħħar vakanza li mortu skiing. Ġifieri inti kont bl-skis u qatt tinżel l-slopes. Ippruvajt. Fejn mortu? Morna Franza. Morna Tinjesi, Tignes. Imma l-ewwel darba li provajt skija u ġelu kont skija? Le, l-ewwel darba. U rnexxielek? U l-aħħar darba wkoll. Għaliex l-aħħar? Għax jien naf. Għazzina forsi ma nafx, le. Ippruvajt irnexxieli ftit fil-lix, mhux xi slopes jew hekk. Mbagħad waqgħet waqa' u ħassejt rasi issa ma naf.
Isma' biex tweġġa' faċli ħafna fuq Jien is-silġ. nibża li nweġġa ħafna, għax nibża li ma nkunx nistalu ħsib it-tfal, ix-xogħol u hekk. Allura meta nara li hemm xi ħaġa fiha naqra periklu nevita. Jien naħseb li ma tkunx tal-int meta tkun tfal huwa naqra diffiċli mbagħad biex. Imma qed paxxejt ħafna nara t-tfal. Għax imbagħad għalihom tiġihom vera naturali. Antonio veru kien ju pjaċir, veru qatt ma stennejt għax Antonio mhux daqshekk sportiv. Emilia oħtu Tewmija hija aktar sportiva, però Antonio veru kien sport illi ħabbu. Ħadu gost. Ħafna. Mela issejja pjana oħra ħalli tkun tista' tibgħat naqra fil-matur idu naraw lilek Jiena fuq id-deckchairs daqna, naraw iski għal-kesħa. Tixxemmex bil-ħottoti. Grazzi għalla ħana botuk minn hawnhekk b'ħafna tom it-tajbin, grazzi għal Yogiti fil-fatt għandek selezzjoni sabiħa ta' tejjed differenti li f'dan iż-żmien tas-sena m'hemm xejn nitjeb milli talaq il-ġurnata b'naqra te tajba. Grazzi għal Fior di Vita għalikum bat għaldna selezzjoni sabiħa ta' ġobnijiet differenti biex tikkrea dak il-cheese platter perfett jew inkella tikkombinhom ma' ingredienti oħra u toħroġ dik it-tomma perfetta. Kif ukoll grazzi għal Nemnem għalik għandna xema magħmula bl-idej li la darba tixejla żgur se tikkrea dik l-atmosfera perfetta tad-dar u tiftakar ħafna fina għax ħatimla kullimkien brieħat fuq. Grazzi ħafna u l-kumplament tas-sera tat-tajba. The new Molicare Premium Lady Pants. Discreet underwear feeling and top sheet treated with aloe vera. All-round protection with cuffs. Also available as pads. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. Variety is the spice of life. When it comes to cheese, we're all after quality, taste and variety. If it's cheese, it's Fior di Vita. My cat's poise is my inspiration. I love to help keep her this way. I feed her ProPlan's high-quality nutrition. ProPlan, chosen by remarkable owners for their extraordinary cats. United Colors of Benetton. Your event made perfect with Camilleri Catering. Best Deal Properties. Għalkemm ngħix ħajja maġla qatt ma nissagrifika l-klabnina. Is-sopop mimma ideali, magħmulin f'Malta minn ingredienti friski, bla preservanti. Għand is-supermarket u ħwienet ewlenin issibhom fil-friġġ u letteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' sopop mimma, konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata grazzi għas sopop friski mimma. Soup so good, everybody wants some. Koliosh Greek yogurt has a natural, gentle and creamy taste. It is a high-protein, refreshing snack. Koliosh Authentic Greek Yogurt. The perfect gift this Christmas. Hensa. Shop in-store or online at hensa.com.mt. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali.
Nilaqom lura l-Prime Time infakkarkom li bħalissa għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' Sopop Friski Mima fejn irridukom tipparteċipaw. Biex tieħdu sehem fil-kompetizzjoni huwa faċli ħafna. Tridu tieħdu ritratt tat-television tagħkom waqt li qed nagħmel dan l-appell, waqt li qed jidhru l-filmati ta' Sopop Friski Mima. Dak ir-ritratt li tieħdu bagħtu li permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi u mbonnici.tv u la darba tkunu sottomettejtu ir-ritratt tagħkom tkunu qegħdin fiċ-ċans li tkunu rebbieħa. Terbħu rigali grazzi għal Mima li tirċivuhom direttament id-dar tagħkom qed nistenna ir-ritratti minn għandkom. Illum ħawaslilkom storja veru interessanti ħallaqakom ma' Janice. Janice ftit ta' snin ilu adottat kelb jismu Toby u dan il-kelb nieqes mid-dawl. Dan huwa Toby, kelb b'qalb kbira. Il-ħajja l Toby mhux dejjem kienet faċli. Toby ma twilidx f'dar b'familja li tħobbu, anzi bil-maqlub. Isu dan ma kienx biżejjed, sfortunatament Toby huwa kelb għami. Ftit tal-ġranet ilu kelli l-opportunità li niltaqa' ma' Janice, illum sit Toby, li b'ħafna mħabba irrakkuntat li kif Toby llum sar parti mill-familja tagħha. Kont rajt kelb tal-fenek fit-triq għal-qormi stess u kont provajt naqbdu ma jnexxilix. Ma nafx jekk kienxu jew le, ħankun onesta. U sakemm mort id-dar inġib li kellu ġejt mort infittxu ma sibtux. U kombinazzjoni kif mort id-dar l-għada, rajt fuqu, rajt il-post minn Marija, li kien hemm dal-kelb ovvjament kien qed ifittex foster home, u qed la ma rnexxilix insalva il-bieraħ il-kelb qed nipprova nifosterjaħ. U għafżajt għat-telesma tela jien għandi l-qtates, għat-tela ma nafx kif imurru, dan ovvjament kelb issa mhux daqshekk żgħir, għat-tela ġifieri nara kif imur. U nifosterjaħ sakemm insibulhom, għat-tela 1 week or 2 weeks imma tela commitment differenti ta' kelb minn ta' attus. Toby kienet jiġri fit-triq, kienu qed jagħmlu post u jittegjawni fiha biex jekk nista' ngħinu, għamel madwar 5 ijiem minn tal-inqas barra fit-toroq. Irnexxilna naqbduh u ndunajna li kien għami. Kien ser jitraqqat minħabba li dak iż-żmien kienu jaħsbu li m'hemmx possibilità tajba lih u ovvjament ma ċċettajtx u għedtom li nibda naħdem miegħu sakemm insiblu home. Beda jidrani, tgħid nagħmel l-appelli biex insiblu home u kienet inqalet foster home għalih. Intqajt mal-foster family, ovvjament aċċettajt li ntihulhom u kienet foster fejn baqa' għandhom. Meta ltqajt ma' Janice, kont kurjuż biex nisma' fuq l-ewwel ġranet ta' Toby d-dar tagħha. Nisma' jekk kienx diffiċli għalih biex jaddatta, rrid nisma' wkoll jekk minħabba li Toby huwa kelb għami u hux differenti minn klieb oħra. Dara mill-ewwel skantani kif kemm hekk xwili dara malajr. Imma ovvjament beda jxammem kif jinduna li hemm qattuż imur jiġri warahom għax iħobbhom iqtates, vera jħobbhom iqtates. Kif ixhom qattuż ħajaqsam il-kurutur imur jiġri warahom. Ovvjament għadu ma darax il-kantunier għal ġili jaħbad ġo ħajt. Imma really fun. Anka biex ħriġna eżempju sakemm nidraw kif nimxu r-ritmu ma' xulxin, xinin qed nixbdu lejnaħa kif ħanamlu hekk, ġifieri it was really nice. Huwa differenti minn klieb oħra jekk tqablu, però huwa faċli iktar milli jekk xi taħseb, ħankun onesta, li tirraġuna u isma' dan il-kelb ovvjament ma jarax, ġifieri jekk aħna qed naraw ġejja karozza u qed jismaħħa l-karozza, imma ma jafx li hija karozza, jew jekk xi ħadd jinnaf ċab jew kisser xi ħaġa u jinħasad. Ġifieri inti tirraġuna qisek tkun għajnejh. F'dak l-element huwa differenti. Il-bqija propja qisu kelb l-istess, jiġifieri ħajifraħ, xi ntħalt id-dar ħajġi jifraħ bik, jekk jinnaf ġew il-qtates, jekk hemm it-tfal, jekk taħt pakkeġġi ħajola miegħek ħatfiżdu, dal-ħafna affarijiet kollu l-istess bħal kelb normali. M'għandu xejn li huwa differenti, ġast tkun għajnejh, speċjalment meta tkun qiegħed barra, ovvjament inti trid tipproteġih, inti trid tkun taf x'in ħadd tkun ir-reaction tiegħu li jibża. Min idejn l-artiġana imnaqxa, imsawra b'materji ġentili lejn din l-art tagħna, bl-akbar attenzjoni, b'imħabba, passjoni, bajna r-reqqa u l-perfezzjoni. Ideali u magħmula biex ninżamm għal dejjem, hekk maħluqa Maltija, pura, innemnem. Nemnem, xem artiġanali magħmula b'imħabba.
Jien nixtieq ngħidilkom grazzi tal-li kontu qegħdin fil-kumpanija tiegħi l-lejla, vera napprezza li bdejtu s-serata tagħkom miegħi. Ħan inkun magħkom għada wkoll wara l-aħbarijiet tas-7:30 għal ħabta ta' 8 u 10 ta' filgħaxija għada l-mistieden tiegħi huwa r-rapper Malti Huli. Apparentement id-dar għandu l-fuq minn 4 tisrib u mhux l-ewwel darba li kollu l-ħaddiema li jkunu kummissjonati biex jagħmlu l xi xogħlijiet id-dar u kif jaslu d-dar u jirrealizzaw li għandu srib, rabbihom ġol vivarium, jiddeċiedu li ma jaħdmulux u jitilqu l-barra x'ikunu jibżgħu minnhom. Irrid nisma' d-dettalji kollha minn il-Huli għada fit-8 u 10. Nixtieq ringrazzja lil Zara li ħadu ħsieb jipprovdu lil ħwejjeġ, nawguralkom il-lejl it-tajjeb u niltaqgħu għada. Saħħa, ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Collier's Greek yogurt. This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Flexisec Gel. St. Thomas Hospital. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Nemnem, xem artiġanali mamula bimħabba. Your event made perfect with Camilleri Catering. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. Eva Garden.